Waqt ċerimonja li fakret is-47 anniversarju minn Jum il-Ħelsien, il-Professur Godfrey Pirotta offra riflessjoni profonda dwar xi jfisser tassew li pajjiż ikun ħieles. Fid-diskors tiegħu huwa saħaq li l-Ħelsien ma jistax jitqies biss bħala avveniment storiku, iżda bħala stat kontinu ta' indipendenza politika, ekonomika u soċjali. Spjega kif għal snin twal l-ekonomija Maltija kienet marbuta mill-qrib mal-preżenza militari barranija, fatt li ħalla lil pajjiż vulnerabbli għal kriżijiet u dipendenza. U għafakkar li din ir-realtà li tinbidel b'deċiżjonijiet kuraġġużi fis-snin 60 u 70 li waslu biex Malta tinħeles mill-bażijiet militari u tibni triq ekonomika tagħha. Element ċentrali fid-diskors kien in-newtralità li skont Pirotta mhijiex djufija iżda saħħa u għasostna li politika neutrali tippermetti lil Malta ma tkunx marbuta ma' alleanzi militari u minflok taħdem favur il-paċi u d-dialogu bejn il-pajjiżi. Fl-ħarnet il-professur enfasizza li n-neutralità tat lil Malta vuċi kredibbli fix-xena internazzjonali u livell akbar ta' sigurtà billi tevita riski li spiss jiġu ma' involviment dirett f'konflitti jew alleanzi militari. Għalhekk jidher bla dubju li l-għażla tagħna favur il-Ħelsien kienet l-aħjar għażla għaliex ma bqajniex magħrufa bħala dawk li jnattfu żraben tas-soldati tal-potenzi kbar. U dan għal 47 sena il-Maltin rawħ u qeduh bil-provi li gawduh fil-ħajja ta' kuljum tagħhom illum. Tkellem ukoll l-ekonomista Dr. Jonathan Spiteri fejn irrefera għal fatt li l-ekonomija ta' pajjiżna kienet sejra tajjeb ħafna fis-sebgħinijiet. U dan kollu d-deċiżjoni tal-Prim Ministru Dom Mintoff li Malta tkun ħielsa kienet waħda kuraġġuża u ta' viżjoni. Il-viżjoni ta' Mintoff, spjega l-ekonomista Spiteri, kienet li Malta tkun ċentru ta' kummerċ internazzjonali. Irrefera wkoll għal skemi u għajnuniet li ħarġu mill-ħsieb ta' Ħelsien tal-Perit Mintoff, fosthom l-ewwel għajnuniet lill-istudenti u l-ewwel skemi ta' first time buyers. Spjega li suċċess ekonomiku ta' pajjiżna għandu l-eruq tiegħu għal passi li ttieħdu mill-Perit Dom Mintoff b'miżuri soċjali. Dawn huma inizjattivi illi juru illi aħna bħala pajjiż iva rridu l-ekonomija tkompli tikber, importanti, imma ma ħallu l-ħadd warajna. U min ikollu bżonn il-faraġ aħna lesti dejjem illi ngħinu.